Li l-kontattini distret. Ftakru illi għal ħafna snin insewkom. Tradizzjonalment intom dejjem appoġġjajtuna biex inwettqu l-bidliet. U ta' dak, sfortunatament ħallastu il-prezz tal-politika tal-bika ta' ħaddieħor. Ta' dawk li issa irridukom illi fis-26 ta' Marzu tibqgħu id-dar. Aħna dak l-appoġġ tagħkom qatt ma ħadnieh for granted. Ħdimna u se nibqgħu naħdmu għalih. Għax dan huwa partit li jrid jieħu ħsieb kull rokna ta' pajjiżna minn Għawdex sawi tilgħin it-tliet bliet daqs kemm it-tliet irħula. Għaliex hekk tfisser Malta flimkien, Malta fejn imkien u ħadd ma jaqal ura. Malta bi prosperità ġdida li tieħu ħsieb it-tfal, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti kollha. Malta flimkien, il-futur sabiħ.